Fuck! History. Iktar mill-history anka biology għandi ftit. Kif jidħlu n-nies għax jagħmel? Ma l-ewwel jaqbad u jelimina l-Mattias mill-istorja. Labbis lek u għax ma mux nara sal-kamra ta' s-sodda ġda meta ħerġa jibbis. Insellmulkom la violent u jien nixtieq ninaqat kopja ma. Miegħi, ma tantx tista' tagħmel kopja ma minn tittamel. Jiġuni żewġ ismijiet fuq kemm maħalli għanqod miegħek. Ejja, ħalli nibdew il-kors ta' Kiana. Ta' kana? Dak ieħor, ta' Kiana. U kors intenzjonat biex inti wara li tagħmlu tħossok aħjar. Għajdi. Ara, kull ma tridu tagħmlu tistgħu tippruvaw għamana di. L-ewwel tgħidu darbtej biex tirranka u tella. Tajdlix. Mbagħad taqbad tweżaq bħala. Kif tħossok? Aħjar ta' Tara. Vera Ħalma qed iħossu tajjeb ħafna wkoll Edward. Indu l-boys daħlu ħluru. Fuck. Hi, Edward, all right? Hi Daniel, okay? Jien all right, inti ma tantx tidher. Qed inħoss ftit confused għax taf jiena l-ewwel kont ma' Kiana u I was feeling a connection, isu kelli biex tifhimni jisni kont Melita jew kella kont Epic. Mbagħad f'daqqa waħda ġew go and they're offering me a new contract. Qed tifhem u isni ma nafx se nagħmel. Fuck! Fimtek. Issa taf xiex ukoll għax inti you have to understand what I've been through into this villa. Bella first nidħol bħala bombshell, mbagħad għalawn il-barra, mbagħad kelli connection ma' Kiana, ċewa l-ewwel kelli connection ma' Kiana għalawn il-barra, mbagħad rġajt dħalt u issa jdaħlu li two bombshells which I have a history with. Fuck! History. Iktar mill-history anka biology għandi ftit. Fil-fatt, as soon as I was in trouble, taf x'għamilt mort għal-hobby favorit tiegħi, immiss id-dudu. Il-pubertà! Jiena l-iktar wieħed li niggosta fid-dar huwa l-Selwyn. X'teknika għandu u x'irġulija. Kif jidħlu n-nies għax jagħmel? Ma l-ewwel jaqbad u jelimina l-Mattias mill-istorja. Għawda xejn. Out of the equation. Malli mbagħad isemmulu li qiegħed ma' Lea għar xejdilhom. Inti kapil ma' Lea? Imma, eżatt, just couple għall-isem. Koppja l-isem, kemmu tal-kelma. Jien available, bro, jien available, u ma jaqafx hemm għax hu bħal belva ċana sess. Bħal belva u ma naqisu ħajra, anka d-daħ għandu ta' ħajra semaw. Lallu, bro. Ixraqlek, għandek ftit, imma jien, niprefer tfajla. Naturali u għas. Sempliċi, iktar aħjar. Ifem, mux vera, l-iktar ħaġa importanti għas sempliċità. Imma kif kien għalilna l-kelb ta' Selwyn stess, inti? U anke Kion, malli daħlu n-nisa l-ġodda isu tferfex, moħħu ma baqaxem. Addio Elenja, tefa għajneħ, insomma, fuq Noemi. U għaraw xqal. Jena, san kelmu naqavem, għannum smajna Marlene sejr tajjeb, mdejt segwit l-għidea. Għandek tgerfix ġo moħħok. Li għara, tġobni, taf tġobni. Hellu ħafna, hellu. Ma taf li jintu ġobni, jena, inti. Marlene jt naqbel Marlene, ħafna. Noemi, tibtija ġifiri, ġu tkellemna mbarra, tipo naħseb iktar għandi ċans ma' Noemi mbarra mill-li Marlene, anka balejġ kif mbarra mta snin u dija daqsi. Għandha ħafna kominu hekk ġifieri. Għax naqbel ma' Elenja, minn tġobni iktar u tġobni u tibtijaj. Kien iktar tamplari nafek u hekk. Jħobbok innannu, għandek vantaġġ, jħobbok innannu, għandek vantaġġ kbir. Smajtux għal Kion illi nannu toġbu Noemi. Ija, raqqas kont etnati kasta xkont miedi bil-spinach leaves. U inti tafal di Noemi? Le, laqqas qatt ma smajt minn jedi Noemi jiena qatt.
Imma u isu jafax mill-ewwel twaqqa faraħ. Da ma tafx kif huma daw l-affarijiet tax-xuħija l-aħħar darba ibbies li jonqi. Daqqa tibbies lek saqajh u llum ibbies li lilu missu xuħija. Ma labbislek u għax ma mhux nara sal-kamra tas-sodda x'da meta ħerġa' jibbies. Mhux hekk, tinnaqra r-remote ġejda l-waqt. X'differenza minn Noemi? Ejja! Ġej! Dak kollox għal Love Island tal-lum għana l-taqwada fis-7 ta' flaxija dejjem għamlu subscribe, like, follow, share, insomma, xerdu l-kelma. Narawkom.